Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-ikbar impjant fotovoltaiku f'Malta fuq art fl-Imġar li sa ftit ta' snin ilu kienet barriera tal-ġebla tal-qawwi u li llum inbidlet f'sors ta' enerġija rinnovabbli. Il-proġett ta' Imselit Solar Limited huwa mifrux fuq 90,000 metru kwadru ta' art li minnhom intużaw biss 50,000 metru kwadru għal pannelli biex il-kumplament tal-art intużat għat tħawwil ta' 3,300 siġra. L-impjant b'aktar minn 16,000 pannella fotovoltaika kapaċi jiġġenera ma' 8,600,000 unit tal-elettriku fis-sena, ekwivalenti għall-elettriku f'2,200 dar f'Malta u Għawdex. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan il-proġett juri l-bilanċ li għandu jkun hemm f'kull investiment. Iddeskrivih bħala l-aqwa eżempju ta' kif żvilupp intelligenti jista' jkun sostenibbli fl-istess waqt li jħares u jaħdem favur l-ambjent. Qal ukoll li dan il-proġett huwa mudell ta' dak li jemmen fih il-Gvern u li jieħdu pass eqreb biex jintlaħqu l-miri ambjentali fis-snin li ġejjin, fl-istess waqt li jkun hawn inqas tniġġis fl-arja. Ibqaw aħdmu, ibqaw investu, żgur li se ssibu l-Gvern warajkom, temm jappella l-Prim Ministru lill-investituri preżenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.